Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Intom ġiri jkollkom xi ħaġa bħal pereżempju xi kontenituri tal-plastik biex terfgħu l-ikel ġo fih. Dik wara li tużawha, tarmuha? Le hux. Dik hija tip ta' plastik li nistgħu naħsluha u nerġgħu nużawha sakemm xi darba ikun hemm bżonn tinbidel. Jew pereżempju ikollkom il-kontenitur tal-plastik bil-ġobon fojta. Dik tistgħu terġgħu tużawha. Araw ftit dan il-bott. Kien fih il-fażola, kien nija u issa baqa' vojt. Minflok immur dritt fil-borza ta' riċiklaġġ, jiena ħsiltu sew, naddaftu u pinġejtu. U issa sal-isbaħ tazza l-labsijiet tiegħi. Tajtu ħajja ġdida fjamanta. Din hija l-arti tar-riċiklaġġ. Bija nistgħu nieħdu pjaċir noħorġu n-naħa artistika tagħna u nkunu qed ngħinu lill-pjaneta tagħna biex ma jkunx wisq skart. Ġurnata sabiħa fir-razzetta Zizi. Tetu jinsab fis-salott jisbarazza ftit. Imma għandu problema. Il-ġugarelli tiegħu qed jinxterdu ma' kullimkien u m'għandux fejn jerfagħhom. Imma f'daqqa waħda jiftakar f'xi ħaġa u jmur fil-kamra ta' Kika. Kika, tista' tgħinni għandi bżonn kaxxa sabiħa għal ġugarelli. Imma m'għandix flus biex nixtri waħda? Jistaqsi Tetu. Kika tiftaħ għajnejha beraħ bit-bissima u tgħidlu m'hemmx bżonn tixtri Tetu, nistgħu nagħmlu waħda aħna. Kika tmur frokna u ġġib kaxxa qadima ta' żraben li kienu ser jarmu. Imbagħad Kika tiftaħ il-kaxxa tal-maġija tagħha mimlija żigarelli li kienu ta' rigal qadim u numru ta' tappijiet tal-plastik blu u ħomor li kienu ta' fliexken tal-ilma. Kika tibda taħdem bħeffa. Tiksi l-kaxxa b'karti koloriti, imbagħad twaħħal iż-żigarelli mal-ġnub biex jagħmluha tidher qisha rigal u fl-aħħar twaħħal 4 tappijiet taħt il-kaxxa biex il-kaxxa ikollha r-roti tagħha. Tetu għandu tbissima kbira fuq wiċċu. Dik il-kaxxa ta' żraben antika issa saret l-isbaħ kaxxa tal-ġugarelli li qatra u għandha r-roti wkoll. Ipoġġi l-ġugarelli kollha tiegħu ġo fiha u jannaq lil Kika. Grazzi għal Kika għamlu ġugarell ġdid fjamant u fl-istess ħin salvaw kaxxa qadima milli tmur fiż-żibel. Meta jkollok bżonn tarmi qis li qatt ma tarmi fl-art. Kollox fil-borza it-tajba issepara sew l-iskart. Plastik u metal, karti u anke ħġieġ. Kollox fejn suppost ħalli ma jkollniex ħmieġ. Erġa' uża u taħlix u skart barra la tarmix u l-kbar nurruhom kif wieħed għandu jżomm nadif. Jekk xi ħaġa tkun inkisret aħseb sew u tarmix. Ejna naqsu l-iskartijiet ara jekk issewwix. Tixrix mingħajr bżonn iżda l-affarijiet. Naħdmu l-kol id fit ma nħassu skart jiżdied. Erġa' uża u taħlix u skart barra la tarmix u l-kbar nurruhom kif wieħed għandu jżomm nadif. Wieħed għandu jżomm nadif. Wieħed għandu jżomm nadif. Tfal, tafu xi jfissru dawn it-tliet vleġeġġ? Ħantikom idea. Naqqas, erġa' uża u riċikla. Jew kif nafuha bl-Ingliż
reduce, reuse, recycle. Tafu għal xiex nużawhom? Meta ngħidu naqqas jew reduce, infissu biex insibu l-aħjar modijiet kif jista' jkollha inqas żibel. Pereżempju, nitfu d-dawl meta m'hemm bżonn, nużaw inqas karti u nużaw basktijiet ta' ċaruta minflok tal-plastik. Imbagħad erġa' uża, jiġifieri reuse. Ed hemmhekk biex nerġgħu nużaw l-affarijiet bħal kartun ta' ċereali u kontenituri tal-ħġieġ li jaf ikollna d-dar tagħna. L-aħħar waħda hija l-iktar waħda komuni, ir-riċikla, jiġifieri recycle. L-iktar mod ħafif biex tirriċikla hija biex tissepara ż-żibel kif suppost, jiġifieri l-karti, plastik u kartun tarmuhom fejn suppost. Ara Zizi, inġabrilha xi ftit żibel riċiklabbli ġar-razzett u wasal iż-żmien biex tbattlu. Għandha ftit metall, kartun, ħġieġ u plastik. Ħadd armihom kif suppost ġol kontenituri separati tagħhom. Ejja ngħinuha tfal. L-ewwel oġġett huwa fl-ixkun tal-plastik. Dak fejn għandu jmur? Fil-kontenitur tal-plastik ekku u l-kulur jaqbel mal-kulur tal-fliexkun innifsu. Issa għandha xi noti tal-iskola li m'għandix bżonn. Kemm għandha qisha tistudja ħafna. F'liema kontenitur għandhom imorru? Fil-kontenitur tal-karti proset. Imiss issa xi fliexken tal-metall. Dawk jistgħu iweġġgħu u għodu attenti meta tużawhom. Fejn nistgħu nitfawhom tfal? F'dak il-kontenitur l-iswed. U l-aħħar ħaġa? Vażun tal-ħġieġ imkisser. Dan ukoll jista' jweġġana jekk ma noqogħdux attenti? Fejn għandu jmur tfal? Ekku fil-kontenitur il-kannella. Kemm intom bravi tfal. Kemm brava Zizi? Importanti li nkunu bħala biex insommu d-dinja tagħna sabiħa u nadifa. Żommu f'moħħkom li ż-żibel jista' jsir teżor jekk nużaw l-immaġinazzjoni u nħadmu moħħna. Li nerġgħu nużaw l-affarijiet huwa saħħansitra aħjar milli nirriċiklawhom. Komplu rriċiklaw tfal. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu